Minħabba l-impjieg tagħhom, wieħed minn kull 5 Maltin ibati minn kundizzjonijiet mentali, fosthom l-ansjetà u d-depressjoni. Ħaddiema li jaħdmu sigħat twal ikunu aktar stressjati. Studju tal-Fondazzjoni Richmond juri li fil-maġġoranza tal-każi 75% tal-ħaddiema Maltin ħadu aktar minn ġimgħa lif minħabba l-istress. F'10% tal-każi il-lif saħansitra ttieħed għal perjodu itwal. Iżda x'inhu eżattament l-istress? Qed nirreferu għal ċirkostanzi jew sitwazzjonijiet fejn il-persuna tħoss li l-ħtiġijiet ta' dik is-sitwazzjoni kif fuq il-post tax-xogħol jew dik is-sitwazzjoni partikulari, il-ħtiġijiet huma ħafna iktar mir-riżorsi li l-persuna għandha biex tkampa jew kif ngħidu ħana tikkopja ma' dik is-sitwazzjoni. 24% tal-Maltin qalu li ġieli kellhom sintomi ta' mart mentali jew problemi emozjonali. Il-psikologa Priscilla Muscat tispjega kif dawn l-effetti jista' jkollhom riperkussjonijiet kbar fuq il-ħajja personali ta' dak li jkun. Il-persuna mbagħad tibda ġġor tensjoni magħha d-dar u meta tmur id-dar issibha forsi aktar diffiċli illi tiswiċċja għal ħajja tad-dar b'mod normali u jibda jkollha problem pereżempju fil-burdata, nibdew naraw dawk qishom kambjamenti fil-burdata fil-persuna issir aktar nervuża. 60% tal-Maltin qalu li l-mart mentali mhuwiex prevedibbli. Aktar minn nofs il-Maltin jaħsbu li persuni b'mart mentali jistgħu jkunu perikolużi. Minkejja din il-perspettiva negattiva, iżda l-maġġoranza tal-Maltin jaħsbu li l-mart mentali għandu fejqan.